Inselmilkom u nilqakom għall-ikla tajba. L-lummek vera kontenta l-ikla tajba ħanamilla mux ma' persona wahda imma ma' tnej. Ħanamilla ma' tifel li naf li sera l-lub ta' ħafna u ħafna nis, Samuel. U l-mama tijaw Mary Rose. Kif intom? Samuel. All right. Ija, ħafna. Għani ġej mis-skola, namen il-homework. Ovvjament naf li palissa nar it-tnej li ġej ħalli tibda l-eżamijiet u ħalli nsaqsik fuq l-eżamijiet. Pero ħanibda billi nkellem lilek x'set jiklu ħalli naraw għandek il-menju tal-aroma u l-platt favorit tiegħek ta' Samuel, x'se nordinaw? Mary Rose. Naf li tkellimtu daqsxejn għax ħallitkom taraw il-menju ftit żgħira qabel. Jiena l-pizza nħobba ħafna. Il-pizza, mal-inti pizza. U l-papra nħobba ħafna wkoll. U l-papra, right? U inti, Samuel? Il-rack of barbecue ribs. Il-barbecue ribs, tajjeb. Dik il-mur ma nafx kemm il-bot biex inkolli plat barbecue ribs. All right, tajjeb. U bit-chips jew patata l-fonġ, ti preferi? Bit-chips. Bit-chips, ankina, bit-chips. All right, mela dawk il-platti favoriti ta'kom, tajjeb. Mela l-ordja, daħlet issa importanti, pero li tirrispondu l-mistoqsijiet li għandi għawek, għax ħanamlu intervista forma ta' loba, Mary Rose, di tajjeb. U jena għanna 5 minuti ċansu li ħintela issa. U naf li inti studjajt bħala nurse, ġifiri il-professjoni tijak hija ta' nurse. Kif tħalt fil-qasam ta' kif għazilt li tkun nurse? Fil-bidu ma konċ naf jien x'ħanaqbad nagħmel, rrid nidħol sekretarji tiegħu le. Mbagħad niftakar il-papa kien qal li għalfejn ma tażilx u tmur nurse, għax nurse tista' tkompletila. Waħd ħa nipprova. Fil-fatt Ornexxielek. Suġġetti totalment differenti kienu jien kelli li kont għażilt. U llum taħdem fil-qasam tal-mal-anzjani, fil-qasam tal-anzjani. Ovvjament għatta ħafna mill-ħin tiegħek mal-anzjani, ġifieri naħseb illi apparti li xogħol hija wkoll vokazzjoni fil-verità. Iktar bħalissa imma nitrejnjaw ix-xogħol tiegħi nitrejnjaw lil-carers biex ikunu kif għandhom jieħdu ħsieb lill-anzjani. Tajjeb, naħseb illi imnella jkun hemm intom, ikun hemm dawn il-carers illi fl-aħħar mill-aħħar qed jgħinu ħafna lill-anzjani u l-anzjani naf li qegħdin għal-qalbi ħafna u għal-qalbkom ħafna u koll. Jiena meta nara li l-ewwel Samuel nara relazzjoni, jisa mhux ta' mama u ibn, imma rrid ikun hemm dik id-disciplina, hemm dik iċ-ċertu anke kif titkellmu connection hekk speċjali. Fuq ix tibbaża relazzjoni tagħkom? Jiena il-Samuel naraħ iktar bħala qisu l-ħabib tiegħi. Vera, anke issa meta pereżempju qabel bdejtu taraw il-menju, iskom qegħdin literalment fuq dejt, x'se tiekol u x'se dana, hekk vera xi ħaġa sabiħa. Il-biċċa naħseb illi peress li qegħdin jien u allura jekk għandu xi ħaġa ħajjiġi jgħidha lilu jien għandi l-mulħadd ħlief u allura jisna iktar ħbieb milli u ibben. Immajt il-verità biex ġieli pereżempju jkollkom hekk xi naqra disgwitek żgħir. Ija, le, l-ħin kollu, da sekk, l-ħin kollu, ma jansux. Imma naħseb mbagħad jeżisti ir-rispett reċiproku li U tiskużaw ruħkom pereżempju jekk xi ħadd. Ija, le pereżempju s-sibt li għadda jgħat miegħu. Allura tendel naqra l-geddum, mbagħad qalli għax inti weġġajtni, allura ma fiha xejn żbalja billi titlob skuża. All right. Għalfejn Samuel, għalfejn għażilt l-isem Samuel? Samuel, l-isem tela bix-xorti. Jiena niftakar li kelli żid 3 ismijiet, dejjem irreċċi isem bibliku, jogħġbuni ħafna, u kont għażilt xi ftit tfajthom u kien tela bil-polsa. Jekk minn is-sejra żball li tfisser il-gwerrier ta' Alla. U naħseb illi mill-iktar ismijiet bibliċi li jogħġbuni jiena Samuel. Hekk. U jibqa'. Mela, Monday ħajbdew l-eżamijiet. Naf illi inti dedikata ħafna u anki joħodha bis-serjetà ħafna. Kif tkun il-ġurnata tipika tiegħek Samuel hekk fi żmien l-eżamijiet issa pereżempju Monday? X'se tagħmel l-ewwel eżami? Tqum filgħodu? Ovvjament. U wara nixrob xi ħaġa jew niekol xi ħaġa, kolazzjoni.
noddos rasi fuq it-tablet, niprofa nitallem l-aħħar ħaġa qabel nimmur nistudja. U bad nasal l-iskola u nibda l-ewwel eżami, xi pjaċir. U bad ikolli naqa' break żgħir wara l-eżami tkun lest ta' xi 15 minutes. U bad jibda l-eżami it-tieni wieħed. Bad marta jispiċċa t-tieni wieħed, nerġa' nitlaq lura d-dar u żewġ eżamijiet iktar barra mill-lista. -2, ikun hemm dik nibdew il-countdown. U naf li meta tibda tagħmel -2, -4 u hekk dik hija l-ikbar sodisfazzjon għalik, l-iktar hekk li tik ukoll gost. Ovvjament. U mbagħad tasal id-dar U nerġa' nibda nistudja l-eżami li jkun misid. l-għada. Ija, l-għada. Tajjeb. U mbagħad nerġa' nirrepetu kollox mill-bidu. Li huma s-suġġetti favoriti tiegħek, Samuel? Jien naf li huma, ma ħanara. L-iktar suġġetti li joġbuni huma l-istorja, l-history u l-maths. Ġifieri, normalment, per eżempju, kont nħobb ħafna l-history, imma l-mezz ma kienx l-ikbar ħabib tiegħi. Normalment isu minn iħobb il-history ma mhux daqshekk fin-numri, minn fit-tnej tibrilla. Oh. Ija. Ġifieri kollok tażel minn mill-history u l-mezz tista' tażel jew le. Naqad diffiċli ma iktar kieku moral history. Għall-istorja. Għax vera joġobni ħafna. Isu wieħed adventure story kbir il-history. Tajjeb, il-mama fil-fatt qalet minn taħt li sinqalt li l-history. Kienet taf, ovvjament il-persona li tistudja miegħek inti naħseb iġġeddet il-memorji wkoll fi żmien l-eżamijiet. Mhux fi żmien l-eżamijiet biss. Mexek? Il-biċċa li l-affarijiet inbidlu. Allura jisek u biex terġa' tmur lura. Hemm affarijiet li baqgħu. li baqgħu. U fil-fatt ċertu, pereżempju, semma l-mezz. Nibda niftakar jien kif kont nitgħallem qabel biex għall-inqas ikollu iktar minn soluzzjoni waħda kif jasal għall-answer. Tajjeb. Nipprovaw. Imma xi ħaġa sebiħa. Isma' il-ħin vera ma nafx kif. Pero ma kun vera skada vera malajr, imma xorta għal-kem skada l-ħin xorta ħanu ftit żgħira ħin ieħor biex taddu messaġġ il xulxin Mary Rose. Ħalli nibda minn Samuel ta' ħanti kien għajek vantaġġ biex taħseb naqret Mary Rose naf li għandu l-parola faċili u kif uħossa jgħidha, allura ħanibdew minnu. Messaġġ il-mama għal daw iż-żmien tal-eżamijiet issa minn nhar it-tnejn kif qed ngħidu u ovvjament għal dan is-sajf għax wara mbagħad jibda s-sajf. U biex tgħidilek, xi tħoss? Il-messaġġ tiegħi għalik huwa li inti l-akbar ħaġa ġa ħajti minn għajrek, ma nkun xejn qatt miegħi dak il-ħin kollu li morna mill-kanċer u tejni immens. U nirringrazzjak, m'għandix biżejjed kliem kemm nirringrazzjak għal dak kollox li tagħmel għalija kemm tieħu paċenzja bija. Mela grazzi immens. Ħafna għal dak kollox li tagħmel, napprezza ħafna għal dak il-kollox li tagħmel. Thank you. Oh, Emxie, asna. Ħallini bla klier. Ma li nixtieq ngħidlu biex qatt ma jandu jaqta' l-qalbu, kompli kif inti, żomm il-prinċipji tiegħek sodi. Suppost għandek tirnexxi fil-ħajja ħafna. I'm proud li inti t-tifel tiegħi jekk jiena jkolli nerġa' ngħaddi mill-istess triq, nerġa' ngħaddi mill-istess. Kieku ikolli nerġa' mmur lura mill-istess triq nerġa' ngħaddi. I'm proud. Mux tab xej il-Maltin u għawċin kullħat tiħobb il-Samuel, biex ma tistax. U naħseb illi intom it-tnej vera blessed illi għax inti bħala mama naf kemm inti vera dedikata mhux għax wiċċek u inti wkoll naf kemm tapprezza u naf ukoll kemm inti tifel determinat ħafna u tgħallem
il-kulħadd, ġifieri d-determinazzjoni għandha tibqa' naħseb l-iktar ħaġa biex inti ovvjament tibqa' sejjer tajjeb fis-suġġetti kollha fil-mezz, fil-history u f'dak kollu li għandha x'toffri l-ħajja. Grazzi lilkom qed ngħid. Grazzi lil Roma Restaurant għalli ma kellix dubju li ħadd irrispondu kollox. Nawguralek ħafna l-eżamijiet. Good luck għall-eżamijiet. Grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi nawguralek lilek. Kemm fil-karriera tiegħek u anke fil-ħajja personali. Lilkom ngħidilkom biex tibqgħu magħna għal aktar sibtek u ovvjament dalwaqt ser ikunna intervista ma' Corazon u mal-mama tagħha wkoll. Ħansiru nafuhom daqsxejn x'inhu ma jagħmlu bħalissa dawn it-tnejn. Ibqgħu magħna.